Is-settur tad-diving f'Malta ġie mwarrab fil-pandemija u se jispiċċa jieħu snin biex jirkupra. Ex-R Simon Xiberras, il-President tal-Assoċjazzjoni Professjonali tal-Iskejjel tal-Addasa, kummenti li għadda mal-gazzetta Malta Business Weekly. Fis-sena 2019 l-industrija tal-Addasa ġenerat madwar 38 miljun euro bi kważi 8% tat-turisti li ġew f'Malta f'dik is-sena ġew għal skopijiet ta' scuba diving, numri li bil-pandemija sfumaw fix-xejn. Xiberras qal li minħabba restrizzjonijiet riġidi u kontinwi li kellna f'pajjiżna fl-aħħar xhur, l-ispejjeż li sofrew is-sidien tal-iskejjel tad-diving baqgħu għoljin u laħqu madwar 4,550 euro kull xahar. Kawża ta' dan xi wħud mill-iskejjel kellhom jagħlqu l-bibien tagħhom u saħansitra l-maġġoranza ta' dawn iċ-ċentri kellhom ukoll jagħtu lura ammont kbir ta' refunds lil dawk it-turisti li ħassru l-vaganza tagħhom f'Malta. Apparti dan, wieħed ma jistax jinsa l-ammont kbir ta' fondi li jkun hemm bżonn għal manutenzjoni tal-apparat f'din l-industrija bħal dajjes, trakkijiet, hubs u insurances. Xiberras stenna li għalkemm issa l-iskejjel tal-Addasa reġgħu fetħu l-bibien tagħhom għat-turisti, il-kodba tal-appuntamenti għax-xhur tas-sajf jinsabu vojta. Il-President tal-PDSA qal li sa din il-ġimgħa stess seta' jkollhom biss 4 persuni fuq id-dajsa għalkemm issa dan il-limitu żdied għal 6 persuni, dan l-ammont xorta waħda għadu mhux sostenibbli. Simon Xiberras żied jgħid li għalkemm il-Gvern qed joffri l-għajnuna billi qed iqassam il-vouchers lill-Addasa prospettivi li se jżuru Malta fix-xhur li ġejjin, badal ħafna xi jsir f'dan is-settur biex jerġa' jqum fuq saqah.